Il-President ta' Malta, Dr. George Abela, sellem il-memorja tal-eks Prim Ministru Dom Mintoff billi ddeskrivih bħala politiku u statista li ħalla effett politiku kbir kemm fuq il-politika lokali u kif ukoll fuq il-politika barranija ta' pajjiżna. Dr. George Abela iddeskriva lil Perit Mintoff bħala l-fundatur tas-servizzi soċjali f'pajjiżna u mexxej li jolla l-livell tal-għajxien tal-Maltin kollha. Ta' tifsira ċara xi tfisser il-ġustizzja soċjali, kif folla l-batut, kif taħ id-dinjità lil ħaddiem u tellaw fl-ogħla livelli li jixraqlu. Allura il-Perit ċertament huwa parti integrali mill-istorja politika u l-iżvilupp ekonomiku u soċjali tal-pajjiż u ċertament għandna nkunu wkoll rikonoxxenti bħala poplu wieħed lejn dak kollu li għamel għal ġid ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li l-Perit Mintoff kien persuna li dejjem ħadem sabiex pajjiżna javvanza l quddiem, politiku li dejjem ħadem għal dak li jemmen fih. Huwa sostna li f'dawn il-mumenti pajjiżna għandu jsellem lil dan il-personaġġ ewlieni fl-istorja politika u soċjali ta' pajjiżna. Minku Mintoff kien personalità ewlenija fl-istorja ta' pajjiżna f'dal aħħar nofs seklu u iżjed. Personalità li għamlet differenza fil-qasam politiku, fil-qasam kostituzzjonali, dak ekonomiku, dak soċjali f'pajjiżna. Perit Mintoff għamel differenza wkoll fil-ħajja tal-poplu tagħna f'dak li għandu x'jaqsam mal-iżvilupp tal-pajjiż kemm ekonomiku wara l-indipendenza kif ukoll soċjali f'dak li għandu x'jaqsam ma' miżuri soċjali favur dawk li huma l-iktar batuti f'pajjiż. Persuna li ħadem fil-qrib tal-Perit Dom Mintoff huwa l-eks Prim Ministru u l-eks mexxej Laburista Carmenu Mifsud Bonnici. Dr. Mifsud Bonnici sellem ukoll il-memorja tal-Perit Mintoff kemm bħala politiku kif ukoll bħala ħabib personali li baqa' viċin tiegħu għan nofs seklu sħiħ. Mifsud Bonnici saħaq li Mintoff kien ġgant tal-politika Maltija, mexxej li jaġen il-futur soċjali u ekonomiku ta' Malta. Huwa kien mexxej politiku ta' livell straordinarju. Ma naħsibx li qatt ikun hemm mexxej politiku tal-livell tiegħu. Għaliex kien bniedem illi apparti id-dinamiżmu li kellu wkoll viżjoni kbira u kien kapaċi wkoll il-mod kif jittratta mal-barranin. Kellu idea kbira tal-ġens Malti u għallem lill-poplu joqgħod fuq saqajh. L-eks Prim Ministru u eks mexxej Laburista Dr. Alfred Sant iddeskriva lil Dom Mintoff bħala figura monumentali. Sant faħħar uħud mill-aktar kisbiet importanti fil-karriera tal-Perit Mintoff, fosthom it-twaqqif ta' qatt bla qies ta' servizzi u benefiċċji soċjali. L-eks mexxej Laburista saħaq li x-xogħol ta' Mintoff ħalla impatt enormi kemm fuq l-istorja u kif ukoll fuq il-politika Maltija. Dr. Edi Fenekadami iddeskriva lil Mintoff bħala bniedem li dejjem kien jipprova jatwa dak li jemmen fih, persuna li kien jagħmel minn kollox biex jasal fejn irid imur. Kien bniedem li japprezza mhux min kien jgħidlu iva f'kollox, imma kien japprezza min jiddialoga miegħu tikkontradiċih ukoll u jipprova jirbaħ l-argument. Jiena miegħi naħseb dak kien l-atteġġjament u jiena kont inħoss li hu kellu stima għalija u jien min-naħa tiegħi kelli din l-istima għalih fis-sens li kont naf illi huwa bniedem illi jaf fejn irid imur, jagħmel minn kollox biex jasal fejn irid imur.